nurikom daqxej la ġemba, nżommu jdejna dritti, l-elbows maħna, ħanitilaw sal-ispallej u nizluhom bil-mod. Tajjeb, all the way up, all the way down. Tlaqna! Min mandux wejt sidar u dux tinkwitaw, nistaw nkunu kreativi, nistaw nużaw fl-ixken tal-ilma, jew inkella fl-ixken nimlewhom bir-ramel minn flok l-ilma. Forsi anka ta' detergents ikunu tajbin ukoll. Prosi. L-iskop ta' dal-exercise ħanħossu il-biceps. Tajjeb. Għal min qed jarana u ma jixtieqx isir bodybuilder u dux tinkwitaw, ħadd ma jsir bodybuilder biżbar. Tajjeb jiġri billi qed nużaw il-weights maħniex ħansiru daqs dinja terħu raskom. Biżbar. Għamun jaħseb li jek jagħmel il-weights jiġi isu Arnold. Ekku, ħafna nies bħalek. Alright, mela kif qegħdin hemm issa prosetta sew, ħanoqogħdu ċest il-barra żaqna soda, ħanġibu idejna dritti, ħanibdew minn hemm, ħantellaw l-elbows magħna, issa minn issa l-hemm kull ma ħajċaqal u ħajkun mill-elbows ta' subajja, ħammur lura. Mela minn hawn ħammur lura dak li drom tricep extensions. Għandkom ħossu il-wara tal-id jaħdmu miż-żewġ naħat u ħanħarsu l-isfel, tajjeb dejjem naraw li oqna wa komdu. Jiena ħobb inġib eżempju, ħanimmaġinaw li għandna ballun tat-tennis taħt il-geddum li qed iserraħ ma' l-ogħla parti tas-sidet. Prosit. Ħantik daqsxejn parir Andrea nek tista' tinżel daqsxejn oħra, xejn daqsxejn iktar il-barra, prosit tassew. Alright, niftakru nieħdu nifsijiet ta' regolari, naraw li nkunu kondi. Alright, in 5, 4, 3, 2, 1 tajjeb tassew. Ħanati pari li minn kieqed juża weights, forsi jikkunsidra juża weights daqsxejn neħfef issa, għax ta' ħanamlu jdejna dritti, mela qaraw li intom kemm jista' jkun qegħdin livell, jekk għandkom mirja tant l-aħjar, u ħanġibu idejna viċin kemm jista' jkun saw id-dejna u nerġgħu niftħu dritti. L-importanti qatt ma ninżlu minn fejn qed turina Andrea hawnhekk, mela ma ħallux li dej jaqgħu literalment, bravi. Alright. Li tistgħu tagħmlu wkoll jekk taraw li l-weights tkunu ħfief wisq, nistgħu nżidu xi ftit għaliex le. Prosit, f'każ ta' injuries dejjem nitkellmu għall-fiżjo tagħna, mela nieħad ninżel daqsxejn minn idejk, tajjeb ħafna hekk perfett. Prosit. Tajjeb ħafna. Right. 10 sekondi. In 5, 4, 3, 2, 1, tajjeb tassew. Mela ħammorru jekk joġobkom fuq għal-kubtejna, ħanieħdu din il-pożizzjoni bl-elbows tagħna jgħidula plank, ħanaraw illi l-elbows qegħdin taħt l-ispallejn, ponqna komdu, żaqna soda, il-patata soda. Jekk wasalna saw diġà tajjeb, issa għandek min illi jkun iktar komdu illi jibqa' fuq għal-kubtejh ukoll huwa moviment ta' beginner illi huwa tajjeb, però jekk nistgħu noqogħdu b'dan il-mod tant l-aħjar. Issa, fuq bonot subajja jien, ġifieri rid nara l-qisni ta' parsi qed nipprova niġġebbed, ħanibqa' nafassu s-swaba bħalli kieku għadni fuq bonot subajja u ħanitla' bidejja dritti. Waqt illi ħanipprova nżomm żaqqi soda u l-patata soda. Tajjeb, kif qedtilkom min jgħejja jew min ma jistax, jista' anke jniżżel l-irkoppa. Kemm jista' jkun nżommu l-patata l-isfel, bravi, ma nħalluhiex titla l-fuq. U jekk hemm bżonn nagħmluha bil-mod ħafna, aħjar bil-mod u sew milli maġlin. Kuraġġ, baqalna biss ftit sekondi. Bravi. Proset. Grazzi Andreana li qed turina wkoll illi nistgħu nibqgħu plank position. U għall-aħħar 30 sekonda fejn qegħdin eżatt kull ma nixtieqkom taqdu s-swaba flimkien tiffurmaw din il-pożizzjoni bidejna u ħaninżlu ftit push-ups ftit sekondi kollox kemm nispiċċaw bil-kbir x'in tkunu komdi dejjem, all right? Proset. Isa ħanna rakom 5 seconds. 3, 2, 1. Proset tassew, bravi. Ħudu naqra nifs u naqra ilma. Niltaqgħu.